X'se tagħmel quddiem dan l-appell se żommu miegħek lill-Ministru Manuel Mallia fil-kabinet tiegħek? Jien nirrispetta l-inkjesta maġisterjali li qiegħda sseħħ. Is-sejħa mhux fuq hekk kienet. Is-sejħa kienet fuq il-fatt li l-Ministru ammettiha hu stess mill-fatti kif ħarġu inqabad jikdeb. L-ewwel qal li ġew sparati tiri fl-arja mbagħad ammetta huwa stess li ġew sparati tiri lejn il-karozza. Għandek Ministru li gideb. Inti x'se tagħmel quddiem din is-sitwazzjoni? Ejja nkunu onesti. Dak li ġara u dak li ma ġarax. L-istqarrija kienet tinkludi dettalji li qed jingħataw mill-post u illi wieħed minnhom jidher li ma kienx veru. L-oppożizzjoni qiegħda tgħid illi huwa cover-up. Cover-up jisir. L-oppożizzjoni biss. L-oppożizzjoni L-Alternattiva Demokratika u anke kummentaturi politiċi. Jekk tħallini wieġeb l-oppożizzjoni qiegħda tgħid illi kien hemm cover-up. Cover-up isir meta tkun xi ħaġa f'kamra tipprova tagħtiha minn xi ħadd ieħor, mhux meta jkun hemm il-kamera skollha preżenti, ma jidher li l-ebda midja ġiet imxekkla milli tagħmel xogħla. Il-Ministru Mallia jagħmel biss stqarrija waħda li kienet il-ġurnata ta' wara f'nofsinhar. U mal-ewwel ikkoreġa dak illi ħareġ fil-ġurnata ta' qabel. Kien hemm dettall importanti illi kien skorrett. Il-pożizzjoni tiegħu hija intenibbli fl-isfond tal-fatt. Illi kien hemm dil-bidla fil-verżjoni tal-fatti li ra kulħadd però donnu d-Dipartiment tal-Informazzjoni m'għandunax biha. U anke minħabba l-fatt għandu numru ta' każijiet oħra, għandu l-kwistjoni tal-Ombudsman, il-kwistjoni tal-Pulizija u kellu numru ta' kwistjonijiet oħra. Jidher li huwa problema. Lilin milli tajt li inti rrabjat, in-nies qed jistennew x'passi ħatieħu. Ora xi kwistjonijiet tal-Pulizija, xi kwistjoni tal-addendum tal-Pulizija fuq il-kondizzjonijiet, il-kwistjoni mal-Ombudsman. Kwistjonijiet amministrattivi. Jiġifieri għandek kwistjoni fejn l-Ombudsman u l-Gvern qegħdin jkollhom skambju ta' idejat. Ma naħsibx li hija kwistjoni ta' skambju qed ngħidlek jiena. Tħallini wieġeb. Kollu dal-kwistjonijiet qed inqiet l-affarijiet fil-perspettiva. Jekk hemm il-darba għandna sitwazzjoni fejn l-inkjesta maġisterjali ssib li kien hemm involviment tal-Ministru, il-Ministru jerfa' responsabilità. Li sa dakinhar għandu għall-anqas iwarrab sakemm ikun hemm daddell li jitlaq minn fuq. Kien simili ta' Chris Sajt li warrab sakemm instama l-każ li semma fih. Ġifieri jien investigazzjoni u mbagħad jien il-bieraħ smajt il-kap tal-Oppożizzjoni. Ma jidhirlix il-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid dak li qed tgħidu intom. Il-kap tal-Oppożizzjoni mhux il-kap tal-Oppożizzjoni. Qiegħed jimplika illi kien hemm dal-imsejjaħ cover-up.